51% tan-negozji Maltin kellhom żieda fil-beħ fl-2018. ċifri ppubblikati mill-GRTU juru wkoll li 32% tan-negozji qalu li l-beħ baqa' fl-istess livelli mal-2017. Ħareġ ukoll li 63% tan-negozji qalu li marru kif stennew filwaqt li 24% marru aħjar. Mir-riżultati ħareġ ukoll li 46% kellhom l-istess rata ta' qlieħ daqs sena ilu filwaqt li 32% sostnew li kellhom qlieħ aħjar minn sena ilu. Marcel Mitzi, il-Viċi President tal-GRTU, qal li dawn iċ-ċifri huma sinjal li n-negozji mhumiex qed jistrieħu fuq l-ekonomija li qed tikber, iżda li qed jagħmlu sforz biex itejbu l-profittibilità tagħhom. Dis-sena bħalma kienet is-sena l-għaddiet anke ta' qabel marru tajjeb, ġifieri il-turnovers żdiedu. Sażejnihom ukoll il-profit żdied għax inti mhux billi żdied it-turnover jista' jkun li żdiedu dak l-ispejjeż, però għalkemm għallu dan iżdiedu l-ispejjeż xorta kienu profitabbli. Ġifieri pozittiv ħanajtek is-servej. Aħna fil-fatt meta nibda nara jien ġittu risposti nibda nqabbel u nara u mill-ewwel tibda ndun hekk hux pożittiv jew negattiv. Aħna ħaġa normali neħdu gost li huwa pożittiv. 50% sostnew ukoll li l-beħ tagħhom mhuwiex affettwat miż-żminijiet tal-miliet. F'dan l-isfond kważi 80% tan-negozji qalu l-negozji marru l-istess jew aħjar mis-sena ta' qabel. Mill-istħarriġ ħareġ ukoll li l-aktar ġimgħa li matula sar beħ kienet il-ġimgħa ta' qabel il-miliet u warajja Black Friday. Is-siedin tal-ħwienet żiedu li minkejja li naqsu l-prezzijiet dan ma affettwax il-qlieħ li jagħmlu matul is-sena. L-istħarriġ però wkoll żieda ta' 12% fin-negozji li jbigħu online anke permezz ta' għajnuna mill-gvern. Jien speċjalment personalment nippuxxjaw biex imorru n-negozji jmorru online u neħdu pjaċir li s-sena żdiedu n-negozji online, jiġifieri hija ħaġa tajba u hemm inċentivi li qed jagħmel il-gvern li misshom jużawhom u jidhru li qed jibdew jużawhom. Għal din is-sena 91% tan-negozji jistmaw li fl-2019 se tkun l-istess jew aħjar mill-2018. 27% oħra qalu li se jespandu n-negozji tagħhom matul din is-sena. L-istess wera li l-akbar sfida tal-ħwienet hija li jsibu ħaddiema kwalifikati biex jaħdmu magħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.